ħanistidunkom għal episodju ieħor mis-sensiela Difensuri taċ-Ċiviltà Nisranija u llum ħanitkellmu dwar il-Gran Mastru tal-Ordni ta' San Ġwan Gian della Vallette. Fl-1522 il-Kavallieri ta' San Ġwan tilfu il-Gżira ta' Rodi. Il-Gran Mastru Delilladam għamel ftehim ma' Torok biex jitħalla jitlaq bl-unuri minn ġewwa Rodi u l-Kavallieri għamlu 8 snin jiġru sakemm ir-re l-Imperatur Karlu V re ta' Spanja u Imperatur tal-Ġermanja tom il-Gżira ta' Malta u l-Belt ta' Tripli fil-Libja sabiex huma jkunu għalkemm sudditi tiegħu jkunu responsabbli minnhom. Fl-1551 il-Kavallieri tilfu il-Tripli. U din it-telfa kienet meqjusa bħala l-bidu sabiex ikun hemm attakki kbar mhux biss fuq Malta, mhux biss jerġgħu attakkati ma kienx attakkati minn Dragut, imma attakk li jirrepeti d-diżastru li kienu batew f'Rodi. U hawnhekk jidħol fix-xena il-Gran Mastru Gian Parisot della Vallette. Kavallier u mexxej militari prominenti Franċiż. Magħruf l-aktar għar-rwol tiegħu bħala Gran Mastru tal-Kavallieri Ospedalieri matul l-assedju l-Kbir ta' Malta fl-1565. Della Vallette twieled fl-1495. Huwa sieħeb feta żagħżugħa mal-Ordni ta' San Ġwan u kien magħruf għall-kuraġġ tiegħu fit-taqbid, speċjalment fil-kapaċità tiegħu meta kien gvernatur ta' Tripli. Huwa sallum meqjus bħala simbolu ta' reżistenza kontra l-qawwa Ottomana li kienet qiegħda dejjem tikber fil-Mediterran. La Vallette twieled fil-provinċja tan-Normandija u daħaq sieħeb mal-Kavallieri ta' San Ġwan minn ta' żgħira. Malajr tela fil-gradi minħabba l-kapaċità tiegħu organizzattiva u l-ħila tiegħu militari. Il-Kavallieri Ospedalieri tal-Ordni ta' San Ġwan kienu oriġinarjament inkarigati jieħdu ħsieb il-Pellegrini u jieħdu ħsieb sptarijiet. Iżda wara organizzaw ruħhom forza militari, speċjalment dik navali, u hawnhekk Della Vallette eċċella ruħu. Tant illi f'mument minnhom Della Vallette waqt taqbida minnhom inqabad priġunier mit-Torok. U meta l-mexxej Tork, l-Ammiral Tork u kursar magħruf Dragut, sar jaf li La Vallette inqabad priġunier, ordna li jiġi stmazzew. Nies oħrajn forsi kienu jaqtaw qalbhom il-sira tat-Torok, imma Della Vallette kien bniedem ta' kuraġġ kbir, ta' stamina enormi. Ftit ta' żmien wara, Dragut ukoll inqabad priġunier, darba nqalbet is-sitwazzjoni u Della Vallette iltaqa' ma' Dragut u b'ton ngħidu hekk sarkastiku qallu x-xorti tal-gwerra. Mwejdilhom li dawn it-tnejn min-nies li tant kienu jixbħu l-xulxin fil-karattru imma kienu jġildu fuq iż-żewġ naħat opposti, kellhom id-destin tant ikun marbut li saħansitra fl-akbar battalja ta' dak iż-żmien l-assedju ta' Malta kellhom ikunu kontra xulxin fuq iż-żewġ naħat tal-kamp tal-battalja. Fl-1557 Della Vallette ġie elett bħala Gran Mastru tal-Ordni tal-Ospedalieri. It-tmexxija tiegħu ħabtet ma' żmien ta' tensjoni li beda jiżdied hekk kif l-insara u l-Musulmani bdew ikomplu jiġġieldu fil-Mediterran. L-Ottomani kien donnhom qegħdin jirbħu battalja wara l-oħra. It-Torok kienu l-Spanjoli ppruvaw jerġgħu jieħdu Tripli kif ukoll il-Belt ta' Tunis u kienu niżlu ġewwa Ġerba llum tiġi fit-Tunezija. Madankollu Dragut għamel il-mossa tiegħu, attakka Ġerba u rebaħ rebħa kbira fuq l-Ispanjoli u l-alleati tagħhom insara, tant li wara rebħa kien ordna li l-irjus tal-priġunieri nqataw kollha tiġi mibnija speċi ta' piramida bil-irjus tal-edewa tiegħu.
Wara din ir-rebħa kollox kien jindika li l-poter tal-Musulmani kienet jikber. Ma jdux ninsew l-Ispanja kienet fadal ħafna Musulmani u kienu qegħdin jirribellaw ukoll. Il-possibilità kienet li jekk jikkontrolla l-Baħar Mediterrani sta anke il-Musulmani jerġgħu jidħlu fl-Ispanja. Sqallija kien hemm ċans terġa' taqa'. Xi żmien qabel anke saħansitra t-torok kienu niżlu fl-Italja għal xi żmien ġewwa Otranto. Allura kulħadd kienet jibża l-avvanzata Torka ħadd tibqa' dieħla fin-naħa t'isfel tal-Ewropa, Ruma taqa' u l-Kristjanità kienet tinsab f'teddida kbira. Allura Malta li kienet f'pożizzjoni strateġika kienet kulħadd kien ċert li ħajġi l-mument meta ħadd tiġi attakkata. Mhux jekk hux Malta ħadd tiġi attakkata, ma meta ħadd tiġi attakkata. L-iskuża li ntużat biex Malta tiġi attakkata kienet meta fl-1564 inqabad xini Tork mill-kavallieri u allura is-sejħa kienet biex jiġi organizzat attakk fuq pajjiżna. It-Torok ġabru armata u flotta kbira magħmula minn eluf ta' soldati. Madwar bejn 35 u 50,000 soldat Tork kienu miġburin u kontrihom kull ma kien hemm ftit kavallieri, xi ftit miet ta' kavallieri, ftit għexieren anzi, u ftit eluf ta' soldati, ftit kellek il-Milizja Maltija u xi soldati merċenarji reklutati mill-Italja u minn Spanja. La Valletta labs biex tintbagħat għajnuna minn Sqallija, speċjalment li dak iż-żmien kien taħt is-saltna tar-Re ta' Spanja. Iżda din l-għajnuna kien ħaddum ma tasal. Hekk kif f'Ġunju tal-1565 il-flotta Torka niżlet Marsa Mxlok u bdiet tiela wisqa lejn tliet tibliet tavvanza sabiex tieħu dawn il-gżejjer. Kif għedna kellek madwar 700 kavallier u ftit eluf ta' soldati u merċenarji lokali. Madankollu minkejja l-biża li l-pajjiż nista' teqa', La Valletta kien determinat. Determinat tant li saħħaħ il-fortifikazzjonijiet, saħħaħ il-moral tal-nista taħtu u fuq kollox saħħaħ il-fidi. La Valletta dejjem żamm il-fidi nisranija bħala s-sur u t-tarka tiegħu. Allura, kif id-disciplina u l-moral tas-soldati tiegħu żammhom sodi, La Valletta kien lest li jibda t-taqbida. It-Torok li ma attakkaw kienet il-fortizza ta' Sant'Irmu, f'dik li l-lum hija l-Belt Valletta. Hemmhekk damu madwar xahar jassedjawha. Tilfu bosta nies imma La Valletta kien determinat. Sant'Irmu anke jekk jaqa' bil-ġlied sakemm jitilfu kemm jistgħu nies it-Torok hemmhekk. Il-mexxej tat-Torok Mustafa Pasha u l-mexxej tal-Torok fuq il-baħar Pjali Pasha ħasbu li jekk jieħdu Sant'Irmu jkun faċli joħduhom bat jieħdu tliet tibliet, xi ħaġa faċli. Sfortunatament tat-Torok Dragut wasal tard. U meta wasal u rax kienu qed jagħmlu ħada kontrihom, għalhom għalfejn attakkajtu Sant'Irmu, miskom l-ewwel ħadtu l-imdina u allura mbagħad il-kumplament jaqgħu waħedhom konna l-Malta kollha f'idejna. Madankollu issa li bdew l-attakk ma setax jirtiraw. Il-ħsieb strateġiku tal-La Valletta tant kien għaqli illi rali fuq Sant'Irmu t-Torok kienu ħajnħillew saħħithom. Tant li l-għadu ħanajdu hekk prinċipal tiegħu l-ikbar rival li kellu Dragut miet waqt dan l-attakk fuq Sant'Irmu. Sant'Irmu waqa' lejn l-aħħar ta' Lulju, lejn l-aħħar ta' Ġunju. Però La Valletta kien laħaq l-iskop tiegħu. Il-Torok kienu tilfu l-aqwa ġellieda li kellhom. Wara t-Torok bdew l-attakk tagħhom fuq il-Kottoniera, fuq dik li llum hija l-Kottoniera, ġifieri il-Forti San Michele illum tiġi Milisla u l-Forti Sant'Angelo ġewwa l-Birgu. Fix-xhur li ġew, fix-xhur sa Settembru naraw n-numru ta' attakki. F'mument minnhom it-Torok kienu kissru l-ħitan, kien jidaħtelgħu fuq il-ħitan u kollox kien jidher li ħajaqa l-pajjiż. Tajjeb li ngħidu li meta waqa' Sant'Irmu
La Valletta kienu ordna li tiġi ċelebrata mod solenni il-festa ta' San Ġwan Battista. Iżda meta l-Forti San Mikil kien jidher li ħajġi attakkat, La Valletta libes bil-kurazza li fuq kellha simbolu l-kuruna tar-Rużarju, armat bix-xabla u bil-lanza, ħareġ jiġġieled għalkemm kellu l-età tiegħu, ħareġ jiġġieled fuq quddiem. Il-kavallieri u l-Maltin irnexxilhom jitfgħu kull darba jwaqfu l-attakki tat-torok. Mumenti minnhom saħansitra kellhom iħorġu n-nisa u t-tfal wadbu l-ġebel u l-misħun fuq it-torok. Mument minnhom il-kavallieri kienu għamlu katina li talaq il-port, it-torok provaw jinżlu jomu taħt il-baħar u l-Maltin xinok qabżu kollu kemm taqbida fil-baħar taħt l-ilma li rebħu l-Maltin. Xum minnhom kellek periklu kbir, l-istess Forti Santirmu kien ħajaqa u l-standardi tat-torok ġew mollijin. Iżda daqqa waħda il-kavlerija niżlet mill-imdina attakkat il-kamp tat-torok u tagħtu n-nar, il-kamp tat-torok li kienu jinsabu fil-Marsa. X'inraw hekk it-torok ħasbu li ġiet armata minn wara marru biex jelqgħu għal dan l-attakk, però sadattan x'inraw jilqgħu minn dan l-attakk il-kavallieri minn ġol Forti San Michele u minn ġol Forti Sant'Angelo ħarġu, ħadu reġgħu bnew u saħħu l-pożizzjonijiet tagħhom u t-torok sabu impossibbli jerġgħu jeftħu l-attakk. Kollox kien jindika li l-ġlied kien wieqaf, kien wasal dak li jgħidu l-piccolo soccorso ftit għajnuna, però f'daqqa waħda fit-8 ta' Settembru it-torok li kienu demoralizzati u għajjinin bdew jirtiraw. Kien donnu miraklu. 8 ta' Settembru, il-festa tal-Madonna, ta' twelid tal-Madonna, Malta ġiet salvata. Illum nafu li t-torok ma telqux minn Malta mal-ewwel. Fit-8 ta' Settembru telqu minn qudiem il-Forti Sant'Angelo, Forti San Michele, dik illum tiġi Birgu Bormla u l-Isla. Però li ġara kien li huma jirtiraw, kien wasal li kienet waslet l-aħbar li kienet ġiet lajnuna minn Sqallija l-Armata Spanjola, il-Tercio della Sicilia, kien niżel Malta u kienu niżlu qrib l-imdina, niżlu. It-torok kif kienu sejrin jerġa' ħajimbarkaw lejn San Pawl il-baħar, raw li l-Armata Spanjola kienet ħafna iżgħar milli ħasbu li tkun. U allura deċidew li attakkawhom, però darba l-Spanjoli għalkemm iżgħar fin-numru Spanjoli u Italjani organizzaw ruhom u f'taqbida li sar bejn l-10 ta' Settembru 1565 irnexxilhom jelbu din l-aħħar attakk tat-torok u t-torok irtiraw bl-għaġla minn San Pawl il-baħar u ħarbu u marru lura lejn pajjiżhom. Din ir-rebħa kienet rebħa kbira. Rebħa illi dwiet mal-Ewropa kollha. Saħansitra ir-reġina tal-Ingilterra li kienet protestanta, Reġina Elizabetta l-ewwel, kienet ordinat li fl-Ingilterra isir talb bħala volja l-Ingilterra sa kien pajjiż protestant ta' ringrazzjament tal-Alla tal-li salva l-Ewropa l-Isfanija. F'din ir-rebħa mhux biss ġiet preservata l-fidi ta' din il-gżira tagħna ta' Malta, iżda wkoll ġiet preservata naħa t'isfel tal-Ewropa mill-avvanzata Iżlamika. Kien avveniment li bħalu ftit li xeraw. Wieħed minn dawk l-annali tal-istorja tant magħrufa li 200 sena wara Voltaire, il-filosofu Franċiż, kien qal illi kulħadd sema bl-assedju ta' Malta. Wara din ir-rebħa La Valletta iddeċiedi li jibni belt illi dil-belt tkun fortifikata u tiggarantixxi d-difiża ta' Malta. Din hija l-belt li għadha msemmija għalih sal-lum. Il-Belt Valletta, il-Belt Kapitali ta' Malta. Belt mibnija tħarsin tal-Kristjanità. Hekk kif il-Papa San Piju V mhux biss ta' għajnuna finanzjarja ma anke saħansitra bagħat l-inġinier tiegħu l-apparelli sabiex jgħin jiddiżinja din il-belt. Din kellha tkun wara sal-lum ġawra tal-barokk fl-Ewropa kollha. L-epitomu il-kobor tal-Ewropa barokka kollha tidher fil-Belt Valletta. Il-wirt tal-La Valletta huwa wirt ta' mexxej nisrani Albini. Issa, Gian Pariso della Valletta miet fl-1568. Madankollu ħalla warah mhux biss storja ta' kuraġġ, imma ħalla warah ukoll Ewropa
protetta mill-edewa tagħha. Reliġjoni Svanija salvata għal darb'oħra minn wieħed mill-eroj ġiganti difensuri tal-Kristjanità. Jean Parisot de la Valette, insellmulek.